Taw lill-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista li qegħdin hawn qudiemkom maqudin bħala tim wieħed, konvinti mill-Unjoni Ewropea, konvinti mill-ideal Ewropew u li qed joħorġu għall-elezzjoni mhux konvenjenza imma b'konvinzjoni. Wedna it-trasparenza, wedna l-kontabilità, kollha kliem illi mhux darba smajnihom imma eluf ta' drabi. Wedna l-meritokrazija, wedna l-famuża Malta tagħna l-koll. Iżda f'dik il-kampanja elettorali Muscat ma qal xejn u ma qal xejn lil ħadd dwar il-pjan tiegħu li jankra t-tanker tal-gass f'Marsa Xlokk li kien ser ibih iċ-ċittadinanza Maltija, li jinkludi fil-liġi tal-Unjoni Ċivili li aħna naqblu mal-Unjoni Ċivili li ma li jinkludi fiha l-adozzjoni ta' tfal minn koppji tal-istess sess.